Min nhar it-tlieta li ġej is-social workers mhux se jagħtu servizzi fi-skejjel, sptarijiet jew qases tal-pulizija. Dan wara li l-UHM Voice of the Workers eskalat l-azzjonijiet industrijali ordnati ġimagħtejn ilu li kienu jinkludu li social workers ma jwiġbux komunikazzjonijiet bit-telefon, ittri jew emails. Il-Union eskalat l-azzjonijiet wara li ma kienx reġistrat l-ebda progress fit-taħdidiet dwar il-ftehim kollettiv. L-azzjonijiet industrijali jinkludu wkoll li social workers ma jużawx il-karozzi privati tagħhom waqt il-ħin tax-xogħol. Social workers li jaħdmu fl-Isptar Mater Dei, iċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serentni Mamo, ir-Residenza San Vincenz de Paul u l-Isptar Monte Carmeli huma ordnati li jirrifjutaw referrals ġodda u applikazzjonijiet għal kura fit-tul. L-azzjonijiet se jkunu jfissru li persuni li jeħtieġu kura f'darhom ma jistgħux jingħataw l-appoġġ ta' social workers filwaqt li terapisti u psikologi mhux se jagħtu għajnuna professjonali fl-iskejjel. Fi stqarrija, l-Assoċjazzjoni Maltija tas Social Workers appellat li jintlaħaq ftehim dwar pakkett finanzjarju li jirrikonoxxi r-rwol ewlieni tas social workers f'pajjiżna.